F'tem ta' ftit minuti l-pulizija ġew informati b'serqa f'ħanut f'Ħaltarxien u serqa minn ħanut f'Birkirkara. Kienu ftit wara 3 ta' wara nofsinhar fejn f'Ħaltarxien persuna mhux magħrufa u magħmda daħlet f'ħanut tal-convenience fi triq Santa Monika armata b'sikkina. Skont il-pulizija, il-persuna talbet il-flus lil ħaddiema u minnu fih ħatfet il-cash register u ħarbet biha. U mifhum li l-ħallil seraq ammont ta' flus u ħarab permezz ta' van. Numru ta' karozzi tal-pulizija waslu minnu fih wara fejn uffiċjal tal-pulizija der ikellem għad ta' ġirien u jipprova jikseb aktar tarif dwar il-każ. Intant f'Birkirkara fi triq in-Naxxar persuna mhux magħrufa kisret ħġieġa ta' ħanut tal-ħwejjex ta' tfal. Nies li rawx qed jiġri qalu lil dan l-istazzjon li l-allegat ħallil weġġa' hekk kif kisser il-ħġieġa. Fil-fatt esperti forensiċi deru fuq il-post jinvestigaw dmija li ħalla warah il-ħallil li f'dan il-każ ukoll seraq cash register li kien hemm fil-ħanut magħluq. Il-pulizija wettqet diversi tfittxijiet taż-żewġ każijiet separati.